بالفرح كنتم أن يتردي الخير نانو للملك هنرسو قديمو بالفرح تمفعلنا هنانو أن يجديد للسيد السماء والأرض لله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نانو للملك. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum hija festa ngħidula ġdida għaliex dal-aħħar snin il-Papa ried li l-għada tal-Għid il-50 fejn għal 90 jum għexna il-misteru tal-Għid mill-erba tal-Irmiet sal-bieraħ huwa ċelebrazzjoni tal-Għid tal-mewt u l-qawmien ta' Kristu. Iva, il-Knisja llum qed tiċċelebra Marija Omm il-Knisja u xbija tal-Knisja. Għaliex kif nisimgħu fil-qari, Marija għexet l-esperjenza b'mod profond il-misteru tal-Għid ta' Bina. U fl-istess ħin ukoll għexet il-misteru tal-Knisja. Niftħu qalbna biex anke ħanna bħalna nikkonsidraw bħala omna u modell ta' ħajja nisranija matura. Għan-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra biex niċċelebraw kif jixraq din il-liturġija mqazza. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt birijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqazza Marija dejjem Verġni lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-Quddisa din nofruha għal Anthony u Marianne Merċija. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, intajtna lill-Verġni Mqazza Marija bħal eżempju ta' mħabba bla qes u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel il-Knisja tiegħek hija u tħares bħala preċett tal-imħabba tingħata għal-qadi tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin. Ħatkun fost il-ġnus kollha tal-art sagrament u sinjal tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltar flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalemm mill-għolja msejħa taż-Żebbuġ li hi l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt. X'indaħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni, Ġagbu u Indri, Filippu u Tomas, Bartilmew u Mattew, Ġagbu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-imħeġġeġ u Ġuda bin Ġagbu. U l-koll qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija, Omm Ġesu u Maħutu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Wejjed żbieħ jingħaddu dwarek
qobelt ta' Alla. Ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek qobel ta' Alla. Il-mulej benalsijon fuq l-oljiet imqazza u jħobb il-bibin tagħha b'aktar mill-lamajjer kollha ta' Ġakob. Ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek qobel ta' Alla. Qobel ta' Alla. Ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek u għal Sijon jingħad il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fiha. U Alla l-għoli innifsu iwettaqa f'posta. Ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek qobel ta' Alla. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli dan twilet mem u jannu huma u jisnu u daw kollha li jagħmlu fik. Ħwejjeġ sbieħ jingħaddu dwarek qobel ta' Alla. Inqumu għall-Evanġelju. O Verġi ħinja li nissilt l-mulej, o minn birka tal-Knisja li tqawwi fina l-Ispirtu tal-iben tiegħek Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wifqa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lebaħ lill-ommu u l-dixxiplu li kien wieqef ħdejja qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hawnhi ommok, u minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Wara dan Ġesu billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex iseħħ l-Iskrittura qal: għandi l-aċċ. Kien hemm biqja mimlija bil-ħall. Huma xarbu sponza bil-ħall, waqfuha fuq qasba tal-isopu u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesu ħal qal: kollox hu mitmum. Imbagħad mejjer rasu u rat ruħu. Billi kien jum it-tħejjija tal-Għid, il-Lut ma ridux f'jum is-Sibt l-isma jibqgħu fuq is-salib, għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-isma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru l-ġejn tal-ewwel u t-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu billi raw li kien ġa mejjed, ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati li fidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija sabiħa it-titlu ta' din il-festa. Marija, Omm il-Knisja u xbija tagħha. Għaliex sabiħa? Għaliex Marija hija l-ewwel kreatura li jgħixet fil-profondità il-misteru ta' Ġesu. Mit-twilid, anzi mill-konċepiment, sat-tluħ tiegħu fis-sema u l-inżur tal-Ispirtu tiegħu fuq id-dixxipli flimkien ma' Marija, dik il-festa li ċċelebrajna l-biera tal-Pentekoste. U s-sirom u jomna għal Ġesu tajna bħala ommu. Fil-rakkont li smajna fil-Vanġelu l-ewwel parti, Ġesu qal lil Ġwanni: hawnhi ommok. U llum il-Knisja qed tgħidilna wkoll: hawnhi ommkom Marija.
Issa aħna żgur li din hawnhekk u dawk li din isegwuna bil-mezzi soċjali huma divoti kbar tal-Madonna speċjalment ta' Pino. Imma għaliex hija omna? Għaliex aċċettat bil-fidi ħajjita li kienet indawla minn qawwa tal-imħabba tagħha. L-Ispirtu Santu li niżel fuqha għall-ewwel darba, il-frott tal-Ispirtu kien il-konċipiment ta' Ġesu f'ġufa. U Marija taħt is-salib ikkonċepet ukoll lilna bħala Knisja. Għalhekk qalla hawn ommok, Marija saret omna propju fil-sem tagħha fil-passjoni, mewt u għawmen ta' Kristu. U San Ġwan l-Evanġelista jgħidilna kienet bil-wifqa. Għaliex bil-wifqa? Kienet taf x'ida tagħmel u b'determinazzjoni u b'fidi kbira aċċettat din il-missjoni li tkun om l-umanità, om il-Knisja, om li tħobb lill-ulida. U għalhekk imbagħad il-Vanġeli kompli x'inqalla il-Ġwanni hawn u ommok u jgħidilna u ħada miegħu. Jiġifieri Ġwanni fisimna aċċetta lil Marija bħala omna. U Marija allura wkoll saret om il-Knisja għaliex ħadet sem fil-ħajja tal-komunità Nisranija fil-bidunet, speċjalment fil-komunità ta' San Ġwan li it-tradizzjoni tgħidilna li kienet fil-komunità ta' Efesu. Jiġifieri kienet tieħu sem fil-komunità, fil-Knisja. Bħala omna kienet tisma' l-kelma tagħha, żgur iċċelebrat anke l-Ewkaristija, għaliex il-Knisja ma tistax ma tismax il-kelma tagħha u ma tieħux sem fil-mejda Ewkaristika kif nagħmlu aħna. Aħna nsara u let il-Knisja għaliex ninġabru bħal knejjes mhux biss tal-ġebel imma Knisja ħajja fil-Knisja tal-ġebel biex niċċelebraw il-misteri tal-fidi tagħna. U s-sem tagħna jaqgħadna ma' Marija. U s-sem tagħna jagħtina l-grazzja li naraw f'Marija bħala mudell ta' ħajja nisranija. U nixtieq illum hekk nitolbu lill-Madonna li tagħmilna insara maturi. Xi tfisser maturi? Illi biftit fidi fil-kelma li nisimgħu inwettquha b'determinazzjoni, inwettquha billi ngħixuha bħalma kienet qalet ikun minni skont kelmtek. U hawnhekk hija l-qofol tal-ħajja tagħna matura meta naċċettaw bil-fidi, bil-qalb, bid-determinazzjoni, b'imħabba r-rida tagħna f'kull sitwazzjoni tal-ħajja. Għaliex iktar faċli naċċettaw kollox meta jidher li kollox sejjer tajjeb, imma meta jkun hemm ftit problemi, meta jkun hemm ftit inkomprensjoni, meta jkun hemm ftit debolezza, meta jkun hemm ftit mart u l-bqija dawn is-saleb kollha. Hemmhekk iridu nuru li aħna maturi u ngħidu ikun minni skont kelmtek, hekk tallimna Marija u hekk tridna Marija. Għaliex omna Marija tħobbna u tħobbna biex tressaqna iktar lejn ir-rida tagħha. Ejjew dolodu wara l-esperjenza sabiħa ta' żmien liturġiku kif semmejtilkom aħna hawnhekk Malta nagħtu iktar importanza żmien tar-Randan milli żmien tal-Għid. Il-Knisja tgħix dan iż-żmien privileġġjat li jieħu 90 jum. Id-90 jum li tifisser il-milja tal-misteru ta' Alla. mill-4 tal-Irmiet sa lejt il-50. Ejjew inżommu l-lun Marija bħala omna li tagħmilna l-Knisja ta' bina Ġesu u bħala modell fil-ħajja tagħna nisranija. Biex hekk inkunu nistgħu nfaħru lil-Mulej kif faħret Marija meta qalet il-Magnificat.
ruħ tfaħħar il-kobor tal-mulej u x'għamel minna l-mulej jaqadna fil-misseru tiegħu, fit-tbatija u fil-glorja, fil-mewt u fil-qawmien, meta nkunu fid-dlam biex ngħaddu għad-dawl. Kuraġġ eħwa biex aħna naraw lil Marija verament illum bħala modell tagħna. Li naqdu fit-talb ma' Marija ġbija tal-Knisja li titlob u rresqu quddiem il-mulej dawn it-talbiet. Għall-Knisja sabiex tibqa' dejjem maquda fit-tagħlim tal-Apostli, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb ma' Marija Om Ġesu nitolbu. Għad-dinja sabiex għat-talb ta' Marija omna kollha ħerqana għal ġid tal-bnedmin kollha ikollha l-paċi dejjima nitolbu. Għal dak kollha li qed ibatu sabiex bħal Marija li sibħet fil-passjoni ta' bina jarfu jgħaddu id-batijiet tagħhom ma' dik tal-Knisja għal fidwa tal-bnedmin kollha nitolbu. Għalina li din niċċelebraw din l-Ewkaristija f'dan is-santwarju sabiex aħna nħarsu lejn Marija fil-mixja tagħna lejn is-sema nitħeġġu bil-fidi, nitqawwew fl-imħabba u nissibu fit-tama tal-ħajja ta' dejjem nitolbu. Għal-morda tagħna, speċjalment dawk li jtolbuna nitolbu għalihom minn dan is-santwarju biex isibu l-kuraġġ u l-faraġġ fil-eżempju u l-interċessjoni ta' Omna Marija nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Stiamo celebrando la festa di Maria, madre della Chiesa e modello della vita cristiana, perché con la sua intercessione e con la sua testimonianza possiamo vivere la nostra fede in maniera perfetta, in unità con la Chiesa sparsa in tutto il mondo e perché possiamo accogliere sempre la volontà del Signore nella nostra vita. Preghiamo, nitolbu. Fiskiet ir-resqu it-tal personali tagħna. O Alla, int tajt l-Ispirtu Santu lill-Apostli waqt li kienu qalb waħda jitolbu flimkien ma' Marija Om Ġesu. Ilha dawn it-talbiet tagħna u bl-interċessjoni tagħha għamel il-Knisja twassal l-bxara tajba lil-ġnus kollha u timla lid-dinja bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tibita jtajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tibita jtajtna dal-inbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dili u xogħol bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Biddel mulej f'sagrament tas salvazzjoni dall-offerti li ġibna qalb ferħana u bil-tifkira tal-Verġin Glorjusa Marija li fil-Knisja tiegħek tiddi bħal eżempju ta' qima spiritwali ta' dak il-qima li bija
aħna nofru li nafusna bħala sakrifiċċju qaddis li jogħġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġi ta' salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħaj. Għaliex fil-kobor bla qes tat-tieba tiegħek intajt lill-Knisja il-Verġin Qazza Marija bħala eżempju ta' ima vera. I Verġin li tisma' tħaddan fil-verħ il-kelma tiegħek, tosf qalba u taħseb fuqha bejna u berruħa. I Verġin li titlob tfaħħar il-kobor tal-ħnina tiegħek f'kull tifħir. Ħarqana titlob għalina u għall-rajjes u qalb waħda titlob fl-imkien mal-apostli. I Verġni li tobdi nissel iben tal-qawwa tal-Ispiritu Santu fi ħdana is-salib li jħobb li jagħmilha tal-poplu tiegħek. I Verġni li soffri tidher quddiem it-tempju bl-ewwel imwiet tagħha u tilqa' il-ħajja li joffrilha b'sakrifiċċju fuq l-ewda tas-salib. Għalhekk nissibħu mal-tajja tal-anġli u f'verbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawiet u l-art imlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħ jibati ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mettijek, inxandru l-farq. Għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni, u rodurek ħajra xoġbuk til-ħana għawn u dimek biex naħduk, u mitċakontani tolbu l-Ispiritu Santi għadna f'ġisawijiet, li jimna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar f'ħutna Anthony u Marianne Merċija li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar ukoll f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-għawmin, daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza Alla il-Knisja, mal-Apostli San Giuseppe u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu,
kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi bħal Marija nitolbu kif għallimna Ġesu. Missirna li inti fis-smawet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-diġri iżda rizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħek. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu biju ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubet ta' d-dinja ħanna li. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jneħħi d-nubet ta' d-dinja. ħajni naħna l-miftidna l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Spiritu għaddis tal-mulej, dawa li l-muħna li l-qalbna bismin, kuna li nasser milja ta' kull fer, għawi li l-runa Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbin, ġeddet wiċċi l-art fejja minna l-mart, ejja aħjina Spiritu ta' faraġ ta' dar, il-awġ dal-lamna farrakna bisni, tina l-erf meħtieġ narfu nimxu triq biex nejxu ħajja fisni. Spiritu ta' mħabba bla is, li lek foħnija min qalbna natu, flimkien mal-missir ma' Ġesu l-ħellis, li l-kom kull glorja, amen.
Grazzi, Signor Allah, gloria al mistero e bene lo Spirito Santo. Nitolbu. Issa li ċelebrajna l-misteru għaddes ta' din il-mejda tijek u tqarbilna b'divozzjoni xirqa tal-ġisem u d-dem ta' ibnek, nitolbuk mulej li tagħti l-Knisja tijek hija u tħares bla għeda lejn il-Verġi Mqazza li tkun imħeġġa b'fidi iwettaqa fl-imħabba u tissieħeb fil-tama għal-glorja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba lil Madonna ta' Pinu biex lilna u l dak kollu li jirrikollu lejla isibu f'Marija u xbija ta' qdusija ta' ħajja matura biex niddedikaw din il-ġimgħa lil-Mulej biex bħal Marija nwettqu r-rida tiegħu. Fidi nitolbu u ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Mulej miegħek, imbirkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloba lina metinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Amen. Amen. U Marija li dħalt fid-dinja mingħajr seba', il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Fil-ħlewwa ta' Mejju l-om tagħna Marija, o Verġni